Sajf mimli kaos, hekk jista' jingħad għas-sajf tal-Partit Nazzjonalista li fih qed jażel il-5 kap nazzjonalista mill-2013 lil hawn. Dan wara li fl-10 ta' Ġunju, kważi 3 xhur ilu, Bernard Grech ħabbar ir-riżenja tiegħu minn kap nazzjonalista. Dan wassal għal tellieqa suppost bejn il-ħbieb bejn l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija u d-deputat Awċi Elix Borch. Dan wara li fil-bidu ta' din il-kampanja l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola għażlet li tibqa' fi Brussell bħala l-President tal-Parlament Ewropew minflok tmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Bosta qalu fosthom l-eks deputat nazzjonalista Herman Schiavone li l-kap li jmiss se jkun it-tieni għażla tan-nazzjonalisti. Bid-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami iddikjaraw wkoll li min se jkun kap mhux se jkun tal-ewwel preferenza. Apparti li One News kien żvela b'mod esklusiv li Bernard Grech se jirriżenja minn kap nazzjonalista, dan l-istazzjon kien żvela wkoll laqgħa sigreta li saret bejn Adrian Delija u Elix Borch. Ftit jinbis qabel infetħet l-espressjoni ta' interess. Din il-laqgħa kienet manuvra mill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija biex joħroġ huwa l-kap u ma jkunx ikkontestat waqt li wiegħed lid-deputat Elix Borch il-pożizzjoni ta' viċi kap. Iżda il-Kunsill Ġenerali ta' jumejn wara biddel kollox. Dan hekk kif Borch iltaqa' mal-ejt il-lemenija ta' Bernard Grech Rej Bezzina fi stabilment fil-Ħamrun fejn dakinhar iddeċieda li jkontesta wkoll kontra Adrian Delija. Delija kien l-ewwel wieħed li ddikjara fuq il-midja soċjali li ħireġ għal kap nazzjonalista. Dan fil-waqt li l-għada tard fil-għaxija Elix Borch ħabbar permezz ta' filmat li se jkontesta wkoll għal kap nazzjonalista. Nies tal-eks kap nazzjonalista ħarġu jgħidu li kien hemm ksur ta' ftehim bejn Borch u Delija bl-eks kandidat nazzjonalista Georg Sapjano sejjaħ lil Elix Borch bħala serb fil-ġnien. Meta iddikjara l-espressjoni ta' interess, l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija sostna li hu raġel ta' prinċipju u li meta jagħti kelma ma jmurx lura minnha. If I give a word, I stick to my word. If I say I'm going to do something, I will do that something. I am not a man of turning back. Waqt dan il-kaos kollu, l-eks viċi kap nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil u d-deputat nazzjonalista Mario De Marco f'kitba ta' opinjoni fuq Times għall il-Partit Nazzjonalista għandu jbih l-istazzjon tiegħu filwaqt li jitlaq mid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà u jmur fil-binja tal-Għażat fil-Belt Valletta. Aktar tard imbagħad sar magħruf li l-binja tal-Għażat qed tinkera lill-Partit Nazzjonalista. Fil-bidu ta' Lulju, One News mill-ġdid jerġa' jaqbad la oħra bejn Adrian Delija u Elix Borch. Hawnhekk l-eks kap der jitmasħan waqt li d-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo der jagħmilha ta' medjatur. F'intervista fuq Times, Adrian Delija konferma li kien hemm ftehim bejnu u bejn Borch fit-tellieqa għal kap nazzjonalista. Għamiltu xi tip ta' ftehim, gentleman's handshake jgħidilha li trid. Kemm ġiet ftehim isma' bħalissa jekk joħroġ wieħed minnu m'għandux joħroġ ieħor. Iva kien hemm. Kien hemm. Għax jgħid li ma kienx hemm. Iva kien hemm. F'intervista separata, Elix Borch insista li qatt ma kien hemm xi ftehim bejnu u bejn Delija. Riflebda mument ma ftehimtu il-punt huwa li pattijiet ma jistax għalhem. Dan fil-waqt li meta mistoqsi minn One News, Delija qal li hu jgħid il-verità. Delija, Elix Borch xaħat kemm il-darba li kien hemm xi ftehim bejnietkom biex ma tikkontestawx kontra xulxin. Allura x'qed tikwa dwaru llum. Inti x'għattieni u x'qalu għatajli? Inti qed illum li kien hemm ftehim bejnietkom. Għax jiena ngħid il-verità. Biex ħeba dan il-ġlied, il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kummissjoni Elettorali ħareġ regolamenti li bihom ipprojbixxa milli jsiru dibattiti. Bosta ħarġu jkundannaw din id-deċiżjoni antidemokratika fosthom l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM u l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. Għal 6 ġimgħat sħaħ, il-Partit Nazzjonalista għamel skrutinju fuq żewġ kandidati f'dak imsejjaħ bħala due diligence. One jistaqsa uffiċjali nazzjonalisti għal min se jagħmel dan il-proċess ta' skrutinju, iżda bqajna mingħajr risposta. Imbagħad ġie żvelat kif dan il-proċess sar mill-mara tal-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino, Lourdes Pulicino. Wara kważi xahar u nofs ġie ppubblikat dan id-dokument,
Hawnhekk ħareġ kif Adrian Delija ħallas it-taxxa dovuta minnu fl-istess waqt li qal li se jerġa' joħroġ għall-kap dwar Delija intqal ukoll li hemm allegazzjonijiet ta' vjolenza domestika iżda ma ttieħdu l-ebda passi kontrih. Min-naħa l-oħra, fil-part tar-rapport dwar Alex Borg ħareġ kif id-deputat Awċi kien instab ħatim il-Kummissarju għall-Istandards fi pubblika li tkellem b'mod skorrett dwar l-art ta' Forti Xambrej. Wara id-due diligence, imbagħad il-Partit Nazzjonalista biddel ir-regolamenti u ħalla lil Alex Borg u Adrian Delija jiddibattu b'mod irrekordjat u biss fuq il-medja nazzjonalista. Saru żewġ dibattiti li fihom terċar il-ġlied li hemm bejn iż-żewġ kandidati li jridu jieħdu post Bernard Gregg bħala kap nazzjonalista. Il-firda bejn żewġ kandidati ħarġet ukoll meta teffaw in-nominazzjonijiet uffiċjali tagħhom dan hekk kif kien hemm kompetizzjoni għal min l-aktar ġabar firem. Alex Borg ġabar 3000 firma waqt l-ex kap Adrian Delija ġabar 2000 firma. Apparti il-jum prinċipali tal-votazzjoni is-sibt kien hemm żewġ votazzjonijiet bikrija. Skont il-Partit Nazzjonalista ħareġ li fl-elezzjoni bejn Alex Borg u Adrian Delija kien hemm madwar 900 tesserat inqas meta mqabbel mal-elezzjoni għal kap ta' 5 snin ilu. Dan hekk kif l-elezzjoni ta' 3 ta' Ottubru tal-2020 bejn Bernard Gregg u Adrian Delija kienu eligibbli jivvutaw kważi 21,500 tesserat. Dan fil-waqt li f'din l-elezzjoni ta' 6 ta' Settembru tal-2025 hemm madwar 20,600 tesserat.